الاكم عندنا استاسيوني ورا اللي شو اللي لو عملنا سيشن دوبار الجينيسي كنا بحفنا من قال لنا اسمع نرجع نوجه حاجة نوجه حاجة على الفرنسيس اللي نيال شينا بترز مين و نكالي هذا حفنا شور وصل الزبيد اللي نعملو التاني واحدة ونحسب اللي يكون اوبورتون اللي لو نقبدو التاني كتير تال البيبيا اللي هو ليسدو لو النت قبل شيء نبدأ نيجي تعال نوف يمكن على يد نسمو المسير تاعنا على داك اللي قد يدو من عنا يتين على تاول المشينا ونيجي تعال بلي كريستوس تاس علمنا السيرنا اللي انت اسمي ويد يتعال اسمك تيجي سالد ماتك يكون تيتين تكي في السماء يتفرات خبص نتاك اليوم معتينا يوم أحفر من نبيتنا قال ما نحفر من فعاتي أيمن لا تحريش تجري استهدسنا fil-poster jew reklam li rajtu għal dan il-kors kien hemm miktub biss kors ta' ħdita fuq seminar dwar l-Esodu u it-tajtilla tajtilina lill-Fader Andrea ħalli li barra. It-tajtil ta' dan il-kors fil-verità huwa Esodu Helsin jew rabta. U għaliex ħan nitkellem fuq Helsin jew rabta? Għaliex għandna l-impressjoni aħna kollha li nistudjaw jew kellu naqdu bdejna l-Esodu u naqrawh illi hija l-istorja ta' poplu li ħareġ mill-eżilju u ħar Helsin tiegħu minn taħt il-ħakma tal-Eġittu jew tal-Egizzjan jew tal-Faraw. Fil-verità hemm ħafna aktar minn hekk. U fil-realtà, jekk wieħed jistudja mhux biss il-kelma imma anke l-istorja, jirrealizza li fil-verità mhuwiex Helsin biss. Hemm aktar minn just Helsin. Nitlob skużek bdaw fajjar bl-Ingliż, no stay bl-Ingliż, ġifieri permettu li ma tifhmux xi ħaġa nitraduċi, jgħiduli, anzi, għamlu li sinjal biex nitraduċi. Mela dik hija l-ewwel parti. Jiena ħa nitkellem dwar l-Esodu, l-ktieb tal-Esodu li huwa t-tieni ktieb fil-Bibja mqazza, alright? Li huwa t-tieni ktieb ukoll fil-Pentateuku. Pentateuku huma l-ewwel ħames kotba tal-Bibja, alright? Li prattikament għaw idea illi nkitbu minn Mosè. Jien ma tantx tinżilli din l-ipotesi. Memxejn ċert la meta kitab iktieb, la minn min kitbu iktieb, la minn għażel li dan iktieb ikun parti mill-kelma mqazza, xejn hemm ċert. Però hemm idea li tgħid illi jista' jkun il-fatt li jagħmlu ħafna żmien taħt is-Sinaj, il-popluli, Mosè kellu ċans illi jekteb l-istorja ta' dan il-poplu li kien fl-eżilju u ħareġ minn hemmhekk. Jekk naraw prattikament an overview ta' dan il-ktieb, naraw illi ħa 80 sena. Alright, ikopri 80 sena. Qabel xejn, qabel nidħol fil-font ta' dan il-ktieb, kif se nqassam dan il-kors? Alright, dan il-kors ħajnqassam dan il-metodu li ktieb ta' wisfel. Alright, l-ewwel sessjoni ħatkun l-Eġittu. Għaliex Mosè, għaliex twilet u kien jgħix fl-Eġittu, għaliex intażelu biex joħroġ il-poplu mill-Eġittu. U ħanifu semmek, kien bad inkomplu għat-tieni parti l-oħra li hija d-deżert. Għaliex ħareġ il-poplu u mar fil-deżert. Kien hemm options oħra, setgħu morru postijiet oħra. Imma narawha meta naslu għalija. It-tielet parti kif għadni kif spjegajt lil-Ġorġet ħadkun eżiġeżi. Eżiġeżi ġifieri ħanaqdu l-kelma, ħanaqdu l-Esodu, tajjeb, u naraw partijiet minnu nistudjaw il-kelma naraw x'tgħidilna l-kelma. Alright? U nisiblu fil-fond għaliex ħafna drabi meta taqra l-kelma, tinduna li hemm affarijiet li timmissjon meta inti tkun qed taqra b'mod leġġer. Okej? Meta tagħmel studju tal-kelma, tirrealizza li hemm ħafna aktar. Pereżempju, ħanatikom eżempju ċar.
li huwa ħafif ħafna. Għat irrealizzaw minna li għaf chapter 4 jew chapter 3 illi hemm ħafna repetizzjonijiet u għalla għall-Mosè. Jerġa' jiġi chapter il-paragraf ta' wara u għalla għall-Mosè. U jerġa' u għalla għall-Mosè, ma għaliex. Għal min għamel magħna l-Ġenesi, kont enfasizzajt ħafna illi meta hemm repetizzjoni hemm enfasi. Il-lut biex jenfasizzaw xi ħaġa u jagħtu importanza żejda aktar li xi ħaġa jirrepetu. Waqt il-qudies aħna jekk tiftakru ngħidu qaddis, qaddis, qaddis. Dik hija kwotazzjoni minn Isaiah chapter 6. Għaliex tliet darbiet? Għaliex aktar ma tirrepeti, aktar qed tagħti importanza, aktar qed televa. Aħna qegħdin nadoraw f'dak il-ħin, qaddis qed tugloria lill-Alla. Jekk tirrepeti aktar, aktar qed nagħti importanza. Right? Eżempju żgħir. Imma mbagħad naraw ukoll fl-esiġesi fit-tielet parti kif dik il-kelma qed tapplika għal dak li huwa l-iskop prinċipali ta' dan il-ktieb. Il-wasla ta' salvazzjoni. Dan il-ktieb ma jitratta xejn aktar qed ta' l-aħħar darba meta minna kors ta' Ġenesi u nerġa' ngħidu nibqa' nirrepetiha, dak kors huwa biss l-istorja ta' salvazzjoni. Il-messaġġ tiegħu mhux meta twieled Mosè, jew għaliex miet Mosè, jew meta nkiteb il-ktieb, tajjeb, hawnhekk ħanamlu ħafna ipotesi aħna ta' kemm żmien kien hemm, kemm forsi qattaw żmien taħt is-Sinaj, kemm damu taħt il-Faraun, meta ħarġu, meta nħelsu, meta. Imma hija biss ipotesi, m'hemm xejn ċert, orajt la fi żminijiet, nażarda ngħid ukoll, ġifieri, għażna fuq kienx Mosè, eżistix Mosè, imma ħanejdu isma li dan qiegħed hemmhekk dan karattru biex iwassal il-messaġġ tas-salvazzjoni wkoll. Alright? Fih rwol importanti ħafna dan il-ktieb. Alright? Jekk wieħed jaddattaħ għall-ħajja tiegħu ta' kuljum jinduna kif l-Eżodu japplika b'mod perfett għall-ħajja ta' kull Isra'il. Kull jum, jekk biex ma jiex kull moment, irridu noħorġu mill-eżilju tagħna. Jekk ma ninħelsux mill-eżilju tagħna, ħanibqgħu ankrati marajt. Ħanibqgħu ankra ħan morru lura, anzi, jekk mhux nergu. Imma kuljum irridu nergu ħafna ostakli, ħafna sitwazzjonijiet, ħafna ċirkustanzi. Kważi kważi il-pressure kollha u l-peer pressure tad-dinja hija kollha kurrent kontrina biex aħna ngħixu il-ħelsien li qed jagħtina Kristu. Veru jew le? Ejdu l-intom. Mhux imma jiena kien mos. Jiena kien mos. Allora dak ktieb japplika perfettament għall-ħajja tiegħi u nħoss li japplika għall-ħajja ta' kull Nisrani. Ħa nagħtu ftit background tajjeb l-aħħar, skużawni, l-aħħar topic li ħanittratta ħajkun l-Art il-Weda, the Promised Land. Alright? U għaliex, u ħalli tru fid-dettall għaliex alla ta' din il-weda lil dan il-poplu u ma tajjex lill-Ġermaniżi jew lill-ħaddieħor fint. Hemm spjegazzjoni mara. Narawha bil-mod. As we go along, tajjeb? Mela, il-protagonisti li ħa naraw tul din l-istorja. Tlieta. Mosè, Alla, u l-poplu ta' Iżrael. Mela, ħa nibda mill-ewwel wieħed, Mosè. Mosè intgħażel minn Alla biex jaqdi rwol partikolari. Tgħidu li intgħażel biex iwassal messaġġ. U biex iwassal dan il-messaġġ lill-poplu biex joħroġ minn l-eżilju. Fil-verità mhux biss messaġġ. Ħafna aktar minn hekk. Jekk wieħed joqgħod jara il-ħajja ta' Mosè kif ġiet minsuġa, il-fatt li kien hemm oppressjoni ta' dal-Faraun li kien nesa lil Giuseppe il-Patriarka, alright, li kien għex ħafna snin u għamel ħafna ġid fl-Eġittu, imma dal-Faraun kien nesa l-ħistri kollha, għaliex għadda ħafna żmien, fil-verità nassumu li dan iż-żmien kien madwar 430 sena li Iżrael kien qatta fl-Eġittu. Alright? Il-ktieb isemmilna illi kien qiegħed fl-eżilju. X'tip ta' eżilju, x'tip ta' oppressjoni, skjavitu, issa nitlu fiha aktar quddiem u naraw u kull wieħed jagħmel il-ġudizzju tiegħu. Jien ma naħsibx illi kien skjavitu kif
niddeskrivuh fil-verità aħna. Naħseb kienu aktar komdi mill-li fil-verità naħsbu aħna. Imma ejja naraw il-qudiem meta naslu għalija dik il-ħaġa. Ikopri 80 sena. Mela, jekk qed ngħidu li dan ikopri 80 sena, qed ngħidu illi meta Mosè dan il-ktieb jibda bit-twelid ta' Mosè, tajjeb, jgħidilna illi Mosè twieled fil-kamp tal-Israeli, tal-Lut, u dan minħabba l-oppressjoni tal-Faraw li kien nesa it-tajjeb li kien għamel Giuseppi, ommu deċidiet li teħilsu ħbietu għad l-ġur, għaliex ma sedax taħbi ħal aktar, u tefatu fil-Nil, fi ximara Nil. U sabitu t-tifla tal-Faraw. It-tifla tal-Faraw adottatu għavolja, għavolja l-ktib stess jgħidinja, kienet taf li kien tifel Ludi, alright? L-opportunità jew l-istorja tgħidilna illi oħtu marret tfittex u tara u ndagat u marret kellem it-tifla tal-Faraw u qalt isma' nafhom li lesta trabbiulek minn dawn l-Iżraelin u aċċettat, din rabbietu għal ċertu żmien meta kiber u tfarfar dan it-tifel mar l-Eġittu jgħix fil-palazz tal-Faraw. Kien popolari ħafna, kien intelligenti ħafna, jiġifieri qed innejdu prattikament dan mar l-Università ta' Harvard illum. Illum jekk tgħid mort l-Università ta' Harvard, top notch, l-aħjar università tad-dinja li tista' tmur prattikament, tajjeb. Dan kien fl-ajr l-Eġizzjani kellhom il-mezzi, eh? Kienu nies intellettwali ħafna, intelligenti ħafna, kellhom ħafna faċilitajiet li popli oħra ma kellhomx. Alright? Jiġifieri dan twieled fil-lussu. It-twelid tiegħu per se. Fil-faqar, imma għax a good part of his life nassumu madwar 38-40 sena fil-lussu mal-Faraw. Meta ħarab mill-Eġittu madwar 40 sena kellu, Mosè. Almenu l-indikazzjonijiet li għandna aħna. Kien dan fil-deżert 40 sena oħra. Jiġifieri qegħdin ngħidu li dan l-ewwel għamel 40 sena jgħix fl-Eġittu f'dik is-sitwazzjoni eċċellenti, tajjeb, meta ra oppressjoni minn soldat Eġizzjan fuq wieħed Ludi, ħassa lih, ħada kontra l-Eġizzjan u qatlu, u meta sar jaf li ħadd ieħor induna, ħarab. Hemmhekk 40 sena. Wara 40 sena jaħrab fid-deżert. Dawn 40 sena, l-ewwel 40 sena, ikopri għomna l-ewwel ħames kważi sitt chapters tal-ktieb. Alright? Meta ħarab mar fid-deżert. Ultaqa mal-familja ta' Ġetro u baqa' jgħix magħhom għal 40 sena oħra. X'inhu l-pjan? Alla x'qed jagħmel? Għalfejn għażel lill-Mosè u għalfejn bagħtu jgħix l-Eġittu? Ma taħsbux illi kien hemm pjan eċċellenti min suġ b'mod perfett? Illi alla lill-Mosè taħtoma tal-Eġittu x'inhi. Imma mbagħad qallu le, jien mhux hemm irridek. Irridek tmexxi poplu li jiena żilt, però bil-mod kif ngħidlek jien. U dan l-exercise jiena 5 snin għamek l-università. Dan ħadlu 40 sena. Ġifieri dan għamel 40 sena fid-deżert. Jira il-mos u n-naġ, eċetera, eċetera. Jien nagħmlu wkoll, ġifieri ma marx ħażin għall-aħħar, għax sab fajn iżewweġ. U għamel 40 sena hemmhekk sakemm alla reġa' se jaħlu, qallu oj, irridek, irridek għal missjoni oħra. U din missjoni oħra illi hu ħareġ il-poplu mill-Eġittu u reġa' mar fid-deżert 40 sena oħra. Ġifieri għandna l-ewwel 40, it-tieni 40 u t-tielet 40. U għal min għamel il-ġenesi miegħi, il-numru 4 jaf li għandu sinifikat. Li jfisser? Ħafna. Mhux neċessarjament 40, imma jfisser ħafna. Numru 4, right? Fil-Vanġelu, fil-Bibja, jfisser ħafna.
Il numero sia può la perfezione. Quel numero fa significato. Il numero sita uva in as le perfezioni. Alec il numero da città di Augallare. 666. Allora, Allah is 777, il numero della perfezione, ad eterno. Tajjeb? E ci tammi se ġibre? At. Mela, ed nejdu 80 sena, ġifiri, jek nikkalkulaw naqra, namlu naqra mathematics li namlu nishtajjeb fija, nirrealizzaw illi il-poplu tal-fleġittu, Izrael, da madwar 430 sena. Sakem Mosè ħarġom mill-Eġittu, dan qed nikkwotaw l-Esodu chapter 12. Alright? Il-ktieb ikopri madwar 80 sena u għandna l-idea illi nkiteb bejn wieħed u ieħor fis-sena 1446 BC. Alright? Għandna idea li nkiteb bejn wieħed u ieħor dak iż-żmien. Chapter 40 tal-Esodu insibu il-kreazzjoni għon kella il-ħolqien tat-tabernaklu. Għalina l-insara, kattoliċi speċjalment, din importanti ħafna. U ħanerġa' ngħidha kont qed darba l-oħra fil-kors ħanerġa' ngħidha. Il-kreazzjoni, l-specifications ta' kif jagħmlu t-tabernaklu, ta' kif joħolquh, min jidħol, min ma jidħolx. Min għandu dritt jagħmel hekk, min m'għandux dritt jagħmel ħaġa oħra, jieħu aktar fil-Bibja spazju ħin u kliem mill-ħolqien tad-dinja. Il-ħolqien tad-dinja żewġ chapters. Genesi 1, Genesi 2. Full stop. Genesi 3, good. Alright? Il-ħolqien tat-tabernaklu, il-post qaddis fejn jagħmel Alla, alright? Fejn Alla qiegħed mal-poplu tiegħu, għandu madwar 50 kapitlu, prattikament. Tajjeb, jekk tinsibhomkom, ma tinsibhomkom, ara bla xuna ta' aktiv ukoll. Mentri l-ħolqien tad-dinja hija żewġ chapters, żewġ paġni. Ara naqra x'importanza ta' jagħti dan il-ktieb għall-preżenza ta' Alla fih dan il-poplu tiegħu. Mela, kif għedna il-ktieb jitratta dwar il-twelit ta' Mosè, illi, għalafx, nerġa, għanitfadata, però memxejn veru, jew preċiż, 1526 qabel Kristu, alright, li jiġi 80 sena ovvjament qabel l-Esodu. Mela, oħra, mathematics li mhux il-forte tiegħi, right? Prattikament trid 100 sena b'inkriż ta' 5% ta' 5% f'poplu li beda minn ftit irġiel, right? Jekk taqraw l-ewwel chapter, l-ewwel kapitlu tal-Esodu, jgħidlek min kien il-ġenerazzjoni illi beda bih il-poplu l-Ħudi f'Iżrael. Fl-Eġittu. Ok? Li kienu tfal ta' Ġakob. Tajjeb, hemm is-subien kollha, inkluż Giuseppi, ovvjament, in-nisa tagħhom, għax mhux waħda, jogħġbok ħafna, right? It-tfal tagħhom, ok? Illi kienu ftit. Allura, naqra matematika, tajlek li trid mill-inqas 100 sena. Trid inkriż ta' 5% fil-popolazzjoni biex inti tilħaq 660,000 raġel mhux nisa, sorry, in-nisa. Zero. Zero dak iż-żmien. Ma tiswew xejn kontu. Illum tiswew aktar. Dak iż-żmien zero. L-irġiel jintgħaddu anke jekk tiftakru meta Kristu tema l-4,000 raġel. Imma kien hemm in-nisa magħhom, kien hemm it-tfal magħhom. Imma l-irġiel jintgħaddu. Correct? Allora, l-ewwel chapter prattikament qed ngħidu li jista' jkun hemm spent ta' bejn 250 sa 330 sena.
meta qed ngħidu li l-ewwel chapter ħana naqrahulkom, ħana nara l-ewwel il-bidu tiegħu biss malajr, illi jitratta min daħal fl-Eġittu, kif ħarġu, ora mhux kif ħarġu, min daħal fl-Eġittu u kif żviluppa il-poplu ta' Iżrael fl-Eġittu. Dawn huma l-ismijiet ta' wlied Iżrael li ġew l-Eġittu minn Ġakob. Kull wieħed bil-familja tiegħu. Ruben, Simeon, Levi, tafhom kollha somma Ġuda, Azer, daw kollha tlistu minn Ġakob kienu 70 ruħ. Giuseppe kien diġà l-Eġittu, right? Giuseppe uħutu kollha u dik il-ġenerazzjoni kollha mietu. Imma wlied Iżrael nislu u żdiedu u kotru u saru qawwija ħafna u l-art imkiet bihom. Araw il-vers li miss. U laħaq sultan ġdid fl-Eġittu li ma kienx jaf li Giuseppi. Dik id-differenza. Dan nesa x'sar fi żmien Giuseppi. U qal lill-poplu tiegħu araw il-poplu ta' wlied Iżrael kiber ħafna u sar aqwa minna. Allura hemm biża. Ejjew nimxu bil-għaqal miegħu li ma jikbrux aktar minna u tqum xi gwerra u jingħaqad mal-idewwa tagħna. Ħanitkellmu ħafna fuq ir-rwol tal-Faraw fl-Eġittu. Naħseb kont diġà semmejta meta għamilna l-ktieb tal-Ġenesi. Infatti naħseb tajjeb wieħed isemmi il-kultura ta' dan il-ktieb. X'in il-kultura ta' dan il-ktieb? Qegħdin nitkellmu fuq poplu li qiegħed fi skavitu kien jaħdem għaliex kellu qan biex jaħdem. Għaliex jekk ma jaħdimx ma jkollx, jekk ma jaħdimx ma jkollux fejn joqgħod, korrek jew ma jixrobx. Kellhom biex xeba ilma, kellhom biex xeba żejt li kien importanti ħafna dak iż-żmien, imbit, alright, naħseb anki birra kienet speċjalità Eġizzjana. Ta' kienet speċjalità Eġizzjana. U tinsebx li dawn pratikament imdawrin bid-deżert. Imdawrin bid-deżert pratikament. Ġifieri. Però x'kien ir-rwol tal-Faraw? Jekk tiftakru meta konna semmejna ir-rwoli tal-Faraw tar-rejiet ta' dak iż-żmien, kull post huwa fortifikat. Ġifieri, l-Eġittu fejn qed insemmu aħna kien hemm fortifikazzjoni madwar il-post fejn qiegħed jgħix dan il-poplu Eġizzjan. Magħhom kien hemm daw l-Iżraeli illi kienu qegħdin jobdu għaliex kienu taħt oppressjoni minn dan il-Faraw. Dan il-Faraw nesa li Giuseppi u allura l-ewwel ħaġa bħala reazzjoni ta' din il-biża kbir li kellu għallhom is-subinni jitbiddu kollha ġonnien erquhom. Ta' ordni. U is-suldati dak li għamlu. In-nisa ħallewhom jgħixu, is-subien intefgħu kollha ġonnien. Il-Faraw, ir-rwol tiegħu huwa li jekk hu jobdu l-allat u dawk kollu li jridu l-allat fil-fortifikazzjoni u fil-post fejn qiegħed jgħix hu u l-poplu tiegħu ħajkun hemm l-ordni. Barra mill-fortifikazzjoni u mill-post fejn qegħdin jgħixu hemm kewż, hemm diżastru. Għaliex? Għax m'hemmx il-kontroll tal-Faraw. Għaliex l-allat mhumiex qegħdin hemmhekk, il-Faraw mhux ikkontrollhom dak il-postijiet barra l-fortifikazzjoni, qed jikkontrolla ġewwa biss. Allora qed tmur l-Eġittu llum u tmur f'postijiet fejn għexu l-Eġizzjani dak iż-żmien, ħassib fortifikazzjonijiet kbar, ħassib ħafna bini jew statwi ta' Faraw dak iż-żmien u ta' x'kien jirrappreżenta. Tajjeb, illi prattikament qed iwasslu messaġġ. U l-messaġġ x'inhu? Hawnhekk nikkomanda jien. Jekk jien nagħmel dak li Alla qiegħed jgħid, l-allat qegħdin jgħidu, ħajkun hawn l-ordni. Mela jekk inti qed tgħix f'din iż-żona, ħatkun fl-ordni u ħajkollok l-ikel, ħajkollok fejn tgħix, ħajkollok kumditajiet, jekk inti barra m'għandekx.
xi ħaġa li ħafna drabi naraw fil meta naraw faraw hemm żewġ sinjali li jfissru ħafna. Ħafna drabi jkunu qegħdin kontra xulxin wieħed hekk u ieħor hekk, dan huwa l-bastun normali, right? Dan huwa l-bastun tal-raj. U xi jfisser? It-tnejn fihom sinifikat. Dan il-bastun ifisser il-poter. Jekk ma tobdix, tiġi kastigat, tiġi msawwad. Right? Dak huwa l-bastun illi iġġor miegħu l-faran. Ikollu lieħor ukoll. Illi ta' ma jġorrux biss, imma jġorru wkoll il-shepherd, tajjeb, min qiegħed imexxi il-flotta. Għaliex? Għaliex dak huwa il-bastun li bih jekk għandu flotta li qed taħrablu waħda li modha jista' biha jaqbad in-naġa jew x'għandu, tajjeb jew gidi, u jeħilsu u jġibu mal-kumplament tal-flotta. Mela x'qegħdin ngħidu? Dak għandu sinifikat li fih hemm ċertu element ta' ħelsien. Alright? Li l-quddiem ħraraw il-Mose wkoll jidħol quddiem faraw bih. Okay? Mentri li ieħor huwa poter. Huwa qawwa. Hawnhi nikkmanda. Ma tobdix taqlaħħa. Mela, qegħdin ngħidu li l-bidu ta' dan il-ktieb ħajorina kif il-poplu ta' Iżrael joħroġ barra mill-Eġittu. Alla jagħżel poplu, issa għaliex Alla jagħżel poplu. Alla dejjem fil-Bibja kollha minn page 1 sal-aħħar ikollu kompassjoni għal min qiegħed ibati. Kollu kompassjoni mill-bidu sal-aħħar. Qabdu chapter 3. Chapter 4 ta' Ġenesi. Id-nub. Ikkaċċjhom mill-ġnien, però juri kompassjoni magħhom. Ma jabbandunhomx għal kollox. Ħatibqgħu taħt il-ħarsin tiegħi, però mhux f'dan il-ġnien. Kajin joqtol lill-Abel, immarkat għal ħajtu u Kajin tgħid il-kelma tagħha jibża. Il-poplu loħ, il-nis loħra, li ma nafx minn kienu ta' kizbin, kienu huma biss, ħajħdu għakon tiħu jistaw joqtluħ, imma alla jkollu kompassjoni. Le, dan is-sinjal li għandek ħajindunaw li ma jistawx jagħmlu lek deni. Min jarak u jarfe, ħajinduna li ma jistax jagħmlu lek deni. Alla dejjem kompassjoni. Għal kull persuna illi tgħaddi minn dan il-perjodu. U l-poplu ta' Iżrael. Fil-verità mhux poplu. Huma ġust ruxmata Lut, Iżraeliti, illi qegħdin hemmhekk fis-skjavitu. Jagħmlu dak li jgħidulhom, alright? U m'għandhom xejn. Identità zero. Skjavi. Isem? Aqqas biss għandhom art tagħhom, aħseb għalhekk m'għandhom isem. Fir-realtà għandkom tkun tafu li l-poplu ta' Iżrael ġie rikonoxxut bħala nazzjon. Alright, fin 1948. Qed ngħidu reċenti, ġifieri. L-ewwel recognition tal-poplu ta' Iżrael bħala nazzjon. X'kellhom aktar? Kellhom fejjexu, alright, kellhom fejjexu bla dubju. Deskrizzjoni ta' kif kienu jgħixu dan in-nies. Hemm miktub fl-istejjer, alright, jekk wieħed jaqra l-istorja tal-poplu Eġizzjan. Illi il-faraun kien ħaddimhom 10 tiem. Ġimgħa ta' 10 tiem. Li fija din il-ġimgħa kienet jom jumejn off. Aħjar minna. Mhux hekk? X'aqas issir ma nieħu off biex ikolli ħaddim id-dar. Kienet jom dik il-bxej? Taħdmu? Untikom dik. Biċċa art li jistgħu jaħdmu, ħalli jkollhom il-prodott tagħhom, ilma li kien ħajbatu fejn kienu biex iġibuh, kieku jgħidx produċut jew massa lilhom, inbitu birra semmenjahom diġà, dar kellhom ukoll djar tagħhom,
mux djar kif nafuħana, rajt, bitmin tik mamar, imma, zerux tik mamar, li għal-familja ta' erba, ħamsa, kienet eċċellenti. Xi tridek tar minn hekk? Għandek fejtejx, għandek isħana, għandek saqa fuq rasek. It-tradizzjoni ta' dak iż-żmien kienet il-poplu jikber, inti kollok it-tfal, it-tfal jiżżewġu, u meta jiżżewġu, x'isir? Dan imur jibni d-dar Birkirkara jew San Ġwan jew ta' Sliema u inti qed il-most tal-hemm. Dan jiġibnek, jibnilek jew fuq hekk. Joħdejk. Dik kienet użanza dak iż-żmien. Tiftakru il-parabola li qal Kristu ta' dik it-tfajla li qed tistenna l-Arus u dejjem tistenna? Qedha tistenna, dejjem tistenna. U din tistenna sakemm dak il-ħin li jasal ir-raġel jew l-Arus tagħha tajjeb jidra issa wasal iż-żmien biex jinnieħdok bħala Marti. X'ikun qed isir matul dak iż-żmien, dak it-time span? Dak it-time span ikun meta l-Arus flimkien ma' missieru probabbilment ħutu qegħdin jibdu din il-kamra viċin id-dar ta' missieru. Ta' missieru normalment. Missieru l-Arus. Right? Sabiex jagħmilha tajba biżejjed biex hu mal-Arusa tiegħu jista' jgħixu fiha. Allura dak iż-żmien l-użanza kienet hekk. Illi kienu kellhom it-tfal jilagħbu barra u n-nisa jitħattu eċetera eċetera, jiġi Arus. Jgħid jiena lest, kull tfajla dak il-ħin tmur taqbad tilbes ir-raġġa tagħmel il-makeup jew x'tagħmel whatever, għaliex jista' jkun l-Arus tagħha. Imma good luck għal dik it-tfajla li kien fil-verità l-Arus tagħha. L-oħra jekk ma kienx tagħha jkollok tibqa' tistenna. Tajjeb? Jiġifieri hemm l-istennija. Hemm l-istennija. Alright? Din hija element ta' stennija illi n-nisrani għandu jkollu fil-ħajja tiegħu. Ok, din semmija Kristu għaj rakkontu għadhom il-paraboli tiegħu. L-istennija għall-Arus. Dan il-poplu kien dejjem jistenna. Izrael dejjem jistenna. U dejjem bit-tama li ħajjiġi xi ħadd u jeħilsu mill-eżilju. Bħalma il-poplu ta' Izrael kien qiegħed jistenna fi żmien Kristu li jiġi xi ħadd u jeħilsu mill-poplu Ruman. Li kien qed jaħkimhom. Incidentalment, dan il-poplu li ntażel huwa l-istess poplu li fih twilet Kristu. Right? Dan il-poplu huwa l-istess poplu li Alla ddeċida li jibgħat il-libnu fih. U Ġesu jagħmel referenza ħafna drabi għal Mosè. Mosè għall-poplu Rudi għandu stima għolja ħafna. Għaliex? Għaliex huwa l-unika persuna li kien kapaċi jara lill-Alla u jċemwiċ. Salmi jgħidu, min jara jekk mhux se jeżbar anki l-ktib ta' Isaija, min jara lill-Alla u jċemwiċ ma jista' xejn. Fil-fatt Isaija chapter 6, wara li semmejtilkom qaddis, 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 mur jalla tal-eżerċit, eċetera, eċetera, jgħid rajt lis-sultan għaddej minn wara. Għaliex, għax minn quddiem ma tistax tara qatt. Ma tista' qatt tara l-għadda mwin, wiċċem wiċċ. Min kellha tmut. Right? Dik hija ħolma tal-profeta Isaija. Imma il-poplu Ludi għandu stima kbira għal Mosè, għaliex Mosè ra lill-Alla wiċċem wiċċ. Issa raħ fuq is-Sinaj. Wara l-40 sena fl-Eġittu meta ħarab, right, u mar fid-deżert, wara 40 sena oħra fid-deżert jara il-famuża siġra tinħaraq. Li fil-verità ma kienx qiegħda tispiċċa. Tinħaraq imma mhux tispiċċa. Issa ħafna studjużi tal-Bibja jgħidu illi kien għaddej minn hemm Mosè u ra din is-siġra. Jiena ngħidlek illi dan kien dejjem jiġri bil-merħla miegħu. U probabbilment kien għadda minn hemmhekk xi elf darba diġà. U l-post kien jafu tajjeb. Imma Alla rid jagħmel sinjal biex Mosè jinduna li hemm xi ħaġa differenti. U l-ewwel ħaġa li ġara kien il-lisama leħen. Right? Lisama dan il-leħen.
U dan il-leħen għallu neħ il-qorq minn riġlejk għaliex qed tirfes fuq art qaddisa. Għaliex fejn hemm Alla hija dejjem art qaddisa. Għax hemm il-preżenza tiegħu. Però ħadd iħodkom lura lejn l-Eġittu nerġa'. Skużani, ma nħobb nagħmilha dik għax dak li jkun tgħinu jaħseb. Alright? X'inhi l-iktar ħaġa sinonima tal-Eġittu? Anke jekk tkun illum il-ġurnata. X'inhi l-iktar ħaġa sinonima tal-Eġittu? Il-piramidi. Il-piramidi. Piramidi ilhom jeżistu, 26 seklu qabel Kristu. 26 seklu qabel Kristu. Issa għajdli int kif dawn bil-ftit mezzi li kellhom, right? Kienu kapaċi jibnu daw il-fortifikazzjonijiet kbar u enormi li kif tidħol f'dan il-pajjiż iġġib għajnejk wara widnejk. Meraviglja. Meraviglja. Jekk tmur ukoll tara f'dalijiet ta' postijiet u palazzi u fortifikazzjonijiet li għamlu fi żmienhom, l-enormità tal-bini hija ħaġa tal-għaġeb. U kollha fih sinifikat. Għaliex? Għax fejn għaddi l-faraun bil-fors kbir. Għax huwa kbir. Għax hu qed jirrappreżenta l-Allat. U dak li jgħidu l-Allat. Right? Imma jekk tmur fis-salmi, is-salmi jgħidu, ma nafx il-kwota s-salmi li mhu bħalissa blament, illi aqqas dak il-kobor ma jista' jesal lill-Alla fil-kobor tiegħu. Jiġifieri qed nagħmlu paragun mal-kobor ta' Alla u l-kobor tal-Allat jew inkella tal-Allat Folod sejjelhom li trid tal-Eġittu f'dak iż-żmien. Madwar 100 minn dawn il-piramidi li għadhom jeżistu sal-lum, alright, u mogħlijin madwar 480 qiet. Okay. U l-iktar wieħed twil fosthom huwa wieħed li hemm ġo Kufu, kif qed naqra tajjeb, li fih 2.3 miljun cubic meters, metri kubi, ta' ġebla, right? Madwar 10 miljuni u nofs ġebla, individual stones, kollha orientati lejn north, south, east, west, jiġifieri il-piramida mhux mitfuqha bl-doġġ. Alright? Qed ħares north, south, east, west. Kollha kemm huma. Jiġifieri hemm ċertu sens. X'qed nipprova ngħid? Mhux qed nipprova ngħidilkom iżmara kemm naf figuri, għax daw kollha tista' tsibhom fuq l-internet jekk trid. Imma kollha hemm sinifikat għalhom, dan huwa poplu intellettwali ħafna. Hemm ħafna teoriji ta' kif ġew żviluppati l-piramidi. Għalli ma sax ninsew li l-istorja tal-Eżodu ta' għandha hija f'kuntest. Hija kuntest li inti ma tistax tħares lejn l-Eżodu iżolat mill-kuntest. Bħalma inti qed ħares jew qed tagħmel dawn back il-Bibja kollha. Tifhem il-kuntest jagħmel parti mill-istorja. U hija interessanti. Semmejna l-faraun li ħafna drabi kien jindifen ġol piramidi. Din mostrożità ta' binja kienet ta' komoda l-faraun għattini ħajja. Jiġifieri meta jmut jitfgħu hemmhekk, jissupplixxuh bikel għal ma nafx kemm il-sena, eċetera, eċetera, u jħalluh hemmhekk. L-idea kienet biex il-ħalli din jiġu jisiru kemm jifilhom. Fil-verità kien isir. Ma kien ħallu xejn wara. Imma x'qed nipprova ngħid? Qed nipprova ngħid, isma' il-faraun biex ingħata din l-importanza kollha kellu sinifikat. Meta Mosè mar quddiem il-faraun li ma nafux x'kien jisbu u qallu Alla għalinna irid il-poplu tiegħu, irid joħroġ il-poplu tiegħu mill-eżilju. Qabeż il-faram, għallu għalla minnu. Għalla wieħed għaw,
jien. Ġifieri aħna qegħdin ngħidu li l-poplu ta' Iżrael, il-poplu Eġizzjan, ma kienx qiegħed biss jimxi wara leader uman, għalihom il-faraun kien għandha. Dak li jgħid u stands. Għaliex hu qed jirrappreżenta l-Alla kollha. U jekk infittxu engravings Eġizzjani ta' dak iż-żmien, right? Ħansibu dak li jgħidu l-kartux. X'inhu kartux? Huwa dak il-forma. Right? Illi fih kienu jpinġu ħafna affarijiet, pereżempju, jengrejvjaw xemx, tajjeb, id-dawl, pereżempju, u dejjem kont issib is-sinjal tal-faraun hemmhekk. Għaliex? Għaliex jekk qegħdin impinġu din il-ħaġa biex jinfissru li għandna bżonn ix-xemx biex joktru fejna fien il-ħaxix, eċetera, eċetera. Jekk il-faraun jobdi u hawnhekk ħajkun hawn is-sinjal ixini tal-Alla li l-faraun qiegħed jiffollowja, jekk il-faraun jobdi li dak Alla, ħajkonna xemx u ħajkonna prodott tajjeb. Il-faraun dejjem qiegħed hemm. Dejjem qiegħed hemm. Għaliex, għaliex huwa ċ-ċentru ta' kollox, u għalhekk meta Mosè imur quddiem Ramesis jew ma nafx min kien, jgħidlu Alla, x'Alla? Alla wieħed hawn. Jien, jien nikkmanda li qed jien isir hawnhekk. U l-poplu mistoħroġ. L-Esodu huwa l-kitba ta' żewġ stejjer. Żewġ stejjer. L-istorja li kitem il-faraw għal-poplu tiegħu u l-istorja li ħolo Alla għal-poplu li għażelu. Dawn iż-żewġ stejjer fil-waqt li naqraw u nistudjaw l-Esodu ħansibu dej intertwine, jitlu f'xulxin. Però il-problema prinċipali x'inhi? Il-problema prinċipali kienet darba kien hemm xi ħadd li qal u jintorġobni ħafna. It was easy to take Israel out of Egypt, but not that easy to take Egypt out of Israel. X'qed nipprovanejt? Qed nipprovanejt illi isma' semmejtilkom fil-bidu, qed nitkellmu dwar 430 sena jgħixu fl-Eġittu. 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 U inti taħseb illi wara 430 sena tgħix fl-Eġittu, xi ftit kultura ta' dawn in-nies ma taħux? Xifti t-twemmin ta' dawn l-allat ma ta' d-dottax? Kellom freedom of religion, ma marri da, ma marri l-Izrael. Kellom? Freedom of religion, biex najte. Kellom freedom of religion. Kellom freedom of religion, veri. Pero, jekk inti qed dak iż-żmien kollu, imdawwar dawn is-sitwazzjonijiet, xifti tiegħu wisq. U jekk inti qed tgħix f'ċertu kumdità. Alright? Ma taħsibx illi kieku tgħid biex tajjeb hekk. Might as well nibqa' bil-faraun hawnhekk, kultant ngħid ma nafx jiex biex insellem l-attaq tiegħu. Alright? Imma komdu kifin. Komdu kifin. Fil-verità. Qosam ħaġa waħda biex. Fil-verità. Il-libertà. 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 Fil-verità, però, għad hemm traċċi illi meta il-poplu ta' Iżrael ħareġ mill-Eġittu kien għad hemm xi ismijiet purament Lut li jirreferu għall-preżenza ta' Alla. Jiġifieri mhux qed ngħidu isma' daw tkaxkru totalment, marru totalment mal-Eġittu, aċċettaw ir-reliġjonijiet il-allat, eċetera, eċetera, tal-Eġittu kollha lihom. Le, kien għad hemm traċċi ta' ismijiet illi huma qed jirreferu għal Alla. Meta l-poplu ra lil-Mosè dieħel u Mosè konfronta lil-Faraun, tajjeb għalejja. Waslu, wasal iż-żmien tagħna, wasal. Imma l-Faraun b'oppressjoni għallhom le issa minn għalikom li jintkom bulis, tajjeb, aħdmu, ipproduċu l-istess ammont kif kontu tipproduċu qabel. Imma silla ara minn fejn se ġibu, għax minn issentikom. Ħafna il-maġġor parti tal-ħaddiema kienu prattikament
Jusa wistilla biex jgħamlu l-madunju, ma nafx kienu jgħamlu. Strong. Tibet. Skużawni, imma TTA, translation TTA, kiena dik mux tal. Tal-concordance. Allura l-oppressjoni tal-Eġittu fuq il-Lut, hemmhekk li tinħass. Hemmhekk li tinħass. U hemmhekk bdew jgħidu ej, tajjeb, aħna mela lina da ġib xi ħlisna u minn flok waħlilna waħda tal-papat. Għax ara issa ġaranna. Ħambatu aktar u l-production tittibqa' l-istess. Isek fejn għafin, minn kien fuq production line għandek idea xi tfisser kol. Isma, ibqa' produċi ma mhux dawl. Kif jista' jkun? Qed tifhimni? Ġifieri qed ngħidu oj, dan mhux se. Ħaġa oħra li naraw meta naqbdu l-aktiv f'idejna hija żewġ affarijiet anzi. Number one, jissemma ħafna n-nil. Meta inti qed titkellem fuq l-Eġittu qed titkellem fuq l-Ix-Marranil. Tajjeb. Ix-Marranil biex tkomplu taraw kif il-poplu tal-Eġittu Iżraeliż fil-verità mhux oppressjoni totali kellu. In-nil darb tgħid is-sena tfuq. Eżatt. Eżatt, prosit. U mnalla tfuq, mhux bħalna kif naraw naqri l-mażejda nieħdu qata għax nerqu, tajjeb, imnalla tfuq għaliex il-madwar kollu issaqih u tipproduċi biżejjed għall-kumplament tas-sena. Kieku ma tfurx ikollhom problema kbira bil-prodotti. L-ilma. Għax kun hemm l-ilma, prosit. Għax għandhom bżonn l-ilma. Apparti n-nil, hemm xi ħaġa oħra li naraw ukoll meta naraw naqdu f'idejna ktieb tal-Esodu, ngħidu almenu uħud minna jaraw jgħidu sma' Mosè miskin dik il-ħidma kollha kif ma sarx fih tuwieda. Għaliex, biex hawn l-ipotesi jew inkella konna nitalmu meta konna żgħar illi għaliex meta għall-usma mur ħabbat il-ġebla biex joħroġ l-ilma dan ħabbat ċedar tejn flok waħda tajjeb u għalla ħar jeħ u għallu għallu daqsek għal-aktek il-bib tal-aktek il-weda. L-iltifel ta' 6 snin jgħidilu u jaċċetta. Imma għalina. Il-muċċi. Li nafu li għalla u għalla ta' mħabba. Il-pjan ta' għalla għal-poplu ta' Izrael kien illi jidħol fl-aktu mwieta taħ ġozve, mux taħ Mosè. Sempliċement. Xejn iktar. Alla ra li kien ikun aħjar li Mosè imut fil-mixja meta dawn jesqin lejn l-aktu mwieta. Il-fulfillment tal-pjan ta' Alla għal Mosè kien li wassal il-messaġġ ta' mħabba li joħroġ il-poplu tiegħu mill-eżilju u fl-aħħar mill-aħħar jagħti il-kmandamenti. U l-kmandamenti ħana ġenajt mumiex ordnijiet. Għamel jekk jew. Kmandamenti huma kollha messaġġ ta' mħabba. Jekk inti tħobb, jien inħobbu. Lil min għandek tħobb lil Alla qabel kulħadd. Biex tgħix aħjar, ħobb lil-ġar tiegħek, lil-ġenituri tiegħek, tagħmilx iż-żina, tidħolx, tisraqx, toqtolx. Mhux kollha messaġġi ta' mħabba. Hekk għandek il-paċi fil-ħajja tiegħek. Hekk għandek il-paċi. U jekk inti toqtol, jekk inti tisraq ikollok qatt paċi f'ħajtek. Tajjeb. Mela dawn iż-żewġ stejjer qed jiżviluppaw. L-istorja qed jagħmel il-Farawna li hinn nifsu bil-ħakma tiegħu fuq il-popli kollha tal-Eġittu kif ukoll ta' Iżrael. U l-istorja ta' Alla. Meta Kristu, meta Mosè iltaqa' ma' Alla, il-famuża siġra, hija l-ewwel mument fil-kelma illi Alla jidentifika lilu nnifsu. Imma kif ħammur l-Eġittu u noħroġ il-poplu ta' Iżrael? U x'se ngħidilhom? Ejdilhom jina u.
traduzione maltia ma nafshish da sec precisa teitina u da kliu jo yin sem kun da klin kun ma nafsh kif hemm ħafna verżjonijiet però jekk titraduċi letteralment mill-ludi il-kelma hija ejdinhom jiena u I am. Din tidentifika lill-Alla, ma nafx. Però tagħtina messaġġ ċar. That God has no name. Jiena u. Jien kollox. Mhux jien minix jew jien. Jien u. Jien dak. Jien kollox. Minajri xejn. Ma jista' jseħħ. Il-kelma jiena u tfisser ħafna u ma tfissirx ħafna. Fil-verità, Alla seta' qal jiena Jahweh. Jew jiena Adonai kif jgħidulu l-Lut. Għaliex Jahweh qatt ma nsibuh miktub. Tajjeb. Però I am fija laj, tajja, fija ej, aħ, u tispiċċa bjan. Jista' jkun li hemm assimiljanza, ma nafx. Ma nafx. Ħadd ma jaf. Però hija l-ewwel darba li nisimgħu fil-Bibja li Alla jagħti isem lilu nnifsu. Jiena hu. Kif kont għedtilkom Jahweh ma nsibuhom kien fil-Bibja qatt ma tinkiedem fil-fatt il-Lut sal-ġuna tabqa'sa tal-lum meta jaqraw l-iskrittura meta jiġu għal-kelma Jahweh ma jgħidu jiex jgħidu Adonai. Alright? Il-kbir dak li jiġi adorat. Għaliex Alla wera kompassjoni ma' dan il-poplu? Għaliex Alla għażel li dan il-poplu? Dan kien poplu ma kellu xejn. Dan kien poplu ma kien ħadd. Dan kien poplu prattikament non existent. Imma jekk naqbdu Exodus chapter 6 insibu daw l-erba wedid li huma importanti ħafna u li dar wedid ħajibqa' jfakkarhomlhom Alla. Tul il-mixja kollha. Alright? Ħaj jgħidilhom, number one. I will set you free from the yoke of the Egyptians. Neħliskom mill-jasar tal-Eġittu. Alright? F'kelma waħda, mhux se jmutu aktar subien fin-Nil. Alright? Mhux se taħdmu aktar fis-skavitu ta' kif kontu taħdmu, moħqrija, kif kontu taraw. I will set you free. Ħaneħliskom. I will set you free from being slaves. Daqshekk skjavitu, issa ħelsien, libertà, issa ugwaljanza. Alright? I will redeem you. Neħliskom. U neħliskom ċertu toqol fis-sens redeem. Kristu naraw bħala the redeemer, mhux sempliċiment dak li tara ħelsien, imma ħelisna litteralment bid-demm tiegħu. Hemm ċertu peace. Ħallas ir-rensa. Ħallas, eżatt, prosit dik hija l-kelma. Ħallas għall-ħelsien tagħna. Clean you from the stain of the Egyptian gods. Neħliskom, innaddafkom minn dak kollu li intlejtu bih bil-ħmieġ tal-allat Eġizzjani. I will take you to be my people. Ħaneħodkom u nagħmlilkom nazzjon tiegħi, il-poplu tiegħi. And protect you. L-iktar ħaġa importanti, ħantikom protezzjoni. I will be your God, ħankun Alla tagħkom, iġifieri f'kelma waħda, forget it li ħajkolkom Alla t'oħra, jiena biss, ħankun Alla tagħkom. Alright? U il-delizzji, il-sistemi tal-faraun, forget them. Forget them. Daw l-erba' wedied. Ifakruna jew aħjar niftakru fihom meta niftakru naslu għall-lejt il-Passover. Right? Għaliex meta issir il-Passover jew tifkira tal-Passover jinxtorob erba' darbiet l-inbit li kun hemm fuq il-mejda. Li jfakru dawn l-erba' wedied li għamel Alla lill-poplu ta' Iżrael. Anke kienet il-trawa kollu jiġi li jekk taħħa ċena erba' tabsib tal-inbit kien hemm ukoll. Eżatt. Eżatt. Dik hija s-sinifikat pratikament. Li niftakru, all right, f'dak li il-ħelsin,
incidentalment, Kristo għammil, mux incidentalment, kienet, maħdum ma nissirek, Kristo għammil l-imwiet fil-jum li il-poplu ta' Izrael ħareġ mill-Eġittu. Il-ħelsien ta' poplu, mill jasar, il-ħelsien ta' poplu mid-nub. Tarawk il-comparison? Right? Permezz ta' Kristu, il-ħelsien mid-nub. Permezz ta' poplu li ħireġ mill-Eġittu, il-ħelsien mill jasar. Mux ħelsien mid-nub? Għazim bid-dub tara mux għazim jasar. Issa, għam tinġilkom il-situazzjoni ta' dan il-poplu li ħireġ mill-Eġittu. U nixtieqkom titlu jom kera timmaġinaw ftit użaw l-immaġinazzjoni fertili tagħkom. Alright? Kif kienet is-sitwazzjoni? Allura, l-ewwel ġi Mosè quddiem il-Faraun qallu isma' jien ħa noħroġ lil dan il-poplu li Alla jrid għalih mill-Eġittu. U l-Faraun qallu tixmur tixxejja sejbi. Tmur minn fejn ġejt, tmur qatta xi 40 sena oħra hemmhekk m'għall-Mus għax hemmhekk tajjeb. Imma Mosè Alla qallu le ħa nagħtik sinjal. Uża dan is-sinjal. U wieħed mis-sinjali li Alla uża għallu għandek il-famuż bastun. It-fom għal-art. U dak il-bastun sar serb. U Mosè beżax, inti tinsiex, qed fid-deżert, hemm sib velenużi, għallu dak wieħed mis-sinjali, jaqbad is-serb minn dembu reġa' sar tal-famuż bastun. Dan mar quddiem il-Faraun, għallu le għandi triks jien Alla bad li secret weapon. U tafalu il-bastun mal-artu sar serb. Il-Faraun għallu jara kemmint bravu, sejt il-meġiżin stijaw, għallom għara ġamil da. U daw għamlu l-istess u ġara l-istess ħagġa. Il-battun. U ġara l-istess ħagġa. Imma xtejt il-kelma talla. Illi il-bastun ta' Mosè bela il-bsaten tal-Faraun. Ma tgħidx is-serb ta' Mosè bela is-serb tal-Faraun u x'qed jgħidilna? X'qed jgħidilna kemm? Qed tgħidilna jien the true shepherd Alla u jien aqwa minn kull seta' oħra. Ma tgħidx is-serb ta' Mosè kiel is-serb l-oħrajn u bela s-serb l-oħra. Il-bastun ta' Mosè bela l-bsaten l-oħra. F'kemma waħda ma hu l-ebda Alla kapaċi jmeċċ jagħmel. Tagħmel x'tagħmel. Ħanaqbeż il-parti tal-kastigi. Ħanibda biha l-ġimgħa d-dieħla. Kellu sinjali l-ogħol xejn. Kellu sinjal tal-id. Li daħħala f'ħobbu ħarġet mġidma, mġidma, ħarġet daħħala. Però il-messaġġ li jitwassel huwa qed tifhmu Alla x'qed jgħid, mhux qed jgħid isma' qej. Jien magician u kapaċi nagħmel affarijiet, għax hemm magician soħra kienu kapaċi jagħmlu l-istess ħaġa. Però il-kelma tkompli tgħidilna qej il-bastun ta' Mosè li kien prattikament dak li Alla qiegħed iwassal, alright, qed jgħid qej jiena aqwa minn dak kollu kapaċi timmeċċenti. Mela Mosè joħroġ il-poplu tiegħu mill-Eġittu. Il-poplu ta' Alla mill-Eġittu, skużawni. Issa immaġinaw kont qed ngħidilkom fil-bidu 660,000 ruħ. Raġel. Raġel. Mela qed ngħidu 660,000 raġel bin-nisa tagħhom, alright, 660 oħra. Le, sorry, iktar. Għax dak li jsemmu tlieta u erba' dik il-ġimgħa. Bit-tfal, bit-tfal u mixjin il-barra mill-Eġittu. L-ewwel idea li tiġi f'moħħok hi ħireġ barra mill-protection. Għaliex hux l-idea kienet isma' jiena hawnhekk qiegħed taħt dan il-fortifikazzjoni tal-Faraun, hawnhekk protected, hawnhekk hawn l-ordni, kif noħroġ barra minn hawn qabel hemm il-chaos, kif noħroġ barra minn hawn ma nafx se naffaċċja. Imma daw Alla tkellem mela ħanimxu. U ħirġin barra minn dan il-post. Tħares law u tħares lim, immaġinaw, mhux qed nipprova ngħidilkom isma' rajta jew naf kif imma kien hemm żewġ xenarji.
Waħda, desert, montagni, tajjeb, u l-oħra, ramel. U ilma. Da, ovvja, da, bniedem loġiku kontejt isma. Wise. Mmur, namis il-montagna, da mustaj ġu għalija, għax mbad sejf. Min se jgħot jitli bat l-armata warajja fuq il-montagni, eccetera, eccetera. Għammek mbad għansib il-ħedura, insib fejn ikol, insib, eccetera, eccetera, għamil postija jemmek. U happy go lucky. Alla, alla, mlo. Pjantijek, mux dak. Pjantijek, morna għalok. Fejem, nemxej. Iva. Xijat jgħajt il-mulej? Xijat jgħajt il-om għalla? Il-messagġ liktar importanti f'dan il-ktieb huwa afdaw filja. Totalment! M'hemmx aktar ikel tal-faraun, m'hemmx aktar ħxejjex mill-eliqi, m'hemmx aktar imbitu birra, afdaw filja b'għajnejkom għalluha. Min issa l-qudiem, min issa l-qudiem, jien, kollox, jien għammexxikom, għal minn forsi ma hemm minix tal-aħħar, il-ktieb isemmi li kien hemm pilastru, il-ktieb isemmi li kien hemm sħaba li kien qed timxi magħhom quddiemhom jew warajhom biex jibqgħu jiftakru il-mulej magħna. Il-mulej hawnhekk, preżenti. Għaliex forsi fl-Eġittu kienu jaraw ħafna statwi. U ħafna srieb jiġru l-emmulaw għaliex il-faraun dejjem bis-serb, alright, li minn ma jobdix juqtol, alright. Imma alla dik l-immaġni reġa' uża fid-deżert meta Mosè tella il-bastun bis-serb madwar. Tajjeb, u dik id-darba użah totalment l-oppost ta' kif kien jintuża fl-Eġittu mill-faraun. Ħares u tfiq. Mhux ħares u tiġi ġustizzjat. Imma ħares u tfiq. Hemm hi il-comparison bejn Alla u jekk tafda fija b'mod totali nieħdu f'postijiet u waslek fejn ħadd ma jista' jwaslek u dak li toffri d-dinja. Sawnek kapaċi, sawnek nista', sawnek niflaħ, ma sawnek nagħmel. Imma nġal u nieħu minnek dak kollu niflaħ nieħu. Dik hija comparison. U l-messaġġ prinċipali huwa dejjem dan. Huwa dejjem dan. Mosè meta mar quddiem is-siġra Alla sejjaħlu. Mosè, Mosè. Għalfejn tnejn. Kull darba li Alla jsejjaħ darbtejn ikun hemm pjan speċifiku għal dik il-persuna li qed tiġi msejjaħ. Samuel, Samuel, bravo. Hemm pjan. Is-sejħa ma ssirx sempliċiment. Hekk. Zakkew, Zakkew. Inżel minn hemm. Hemm pjan. Inbidel mill-lejl għan-nar. Ħa nagħti dak li sraq tal-erba' darbiet. Samuel kellu s-sejħa. Alright? Mosè. Mhux biss kellu sejħa. Iżda sar il-messaġġ. Alla f'Mosè ma żilx persuna biex taqdih. Alla f'Mosè għażel partner. Għażel partner. Partner li kien se jkun il-messaġġ għal poplu ta' Iżrael biex jinħeles mill-eżilju, mill-jasar. Alla lil-Mosè għamlu messaġġ. U l-messaġġ ta' Alla liħor kien Ġesu, ibnu stess. Li mhux biss ġi u ta' ħajtu iżda salvana wkoll permezz tal-għotja tiegħu. Ħalla l-aħda l-waqt ta' biex ma nżommkom xi ktar għandek. Allura qed nippicture jew is-sitwazzjoni kif inhi. Alright? Mosè ħareġ il-poplu ta' Iżrael mill-Eġittu. U sejrin lejn ruxmata ramel ma jafux il-fejn.
Issa, jekk inti twittax il-history books, alright, lebda wieħed ma jgħidlek eżatt fej marru, il-fej tawa, il-fej xeqilbu, il-fej iddeċidew li ħarbu. Jekk titlaq minn fejn kienu Mosè u tmur lejn l-art imwieta ta' Kanan, alright, faxartijiem minn wkoll nagħmluha. Għax saqajna tajbin, għadna żgħażagħ. Alright? Il-poplu ta' Iżrael bin-nisa tagħhom, bit-tfal, u bi-żwiemel, u bil-ħmir, u ma nafx kellhom aktar, forsi rridu ħaġi ma' tin tlieta. Tajjeb, biex jaslu, imma le. Le. Alla qallu morru fid-deżert. U damu 40 sena. Kumbrazzjoni forti, hu. 40 sena. 40 sena. Imma dawk 40 sena alla niseġ poplu kif ridu. Nbidet il-ġenerazzjoni. A parti nbidet il-ġenerazzjoni, niseġ il-poplu kif ridu. Nadda fu purifika dal-poplu kif. Il-tajtel tiegħek kif rajtu hekk ħelsin vers rabta, ħelsin milli jasal kien, u rabta xuma trabtu bħal il-poplu tal-Eliz. Issaak, xift li xismu kolli? Le, għadna għedek il-reaction tijaj. Għadna għedek il-reaction tijaj kienet xil-rajt il-tajtel. Ekku, ekku, ekku. Imma aktar dik, imma mus-sanajt il-kollox. Le, le. Imma aktar. Imma s-sanajt il-darba, il-darba ġeja, ġeja, l-fluxku ta' aktar. Le, xieħsib tijen. Le, fil-verita dik kienet intenzjoni, dik jasi. Helsin iva, xin ħsid inħlist mil-jasar. Imma, mux sabiex met Helsin unbat għamelint, bye-bye. Le, jem rabta. Imma rabti jaħafna ktar dit. Fil-sessions li ġajin nispiegalkom għal-fejn. Jaħafna ktar dit, ikir-rabta. Alright? Mux nkada għu tibqawx bil-xismu, da' għu tibqawx bil-xismu. Għal-temmin u fejla, jittin jistax jittarra, jinkella. Mela, kelma wahda qed ngħidu isma dawn ħarġu mill-Eġittu u sejrin lejn id-deżert. Fid-deżert, at one point, isibu ruhom mal-ilma. Mal-ilma. Mal-ilma, fuq xatt il-bahar. Il-bahar. U alla Mosè, ċoħe, id-dwoli da' il-poplu jgħid isma' jgħid, għaw xġġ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 ġ
u jibdew jinstema u għadajon ġejjin is-soldati Eġizzjani madwar 600 karrozzin jek mussej jazbali għana xkien għada. Issa immaġina. Il-faraun wara il-ġimaddiħa narawum, wara il-kastigi kollha, fl-aħħar wieħed meta mitlu t-tifel, alright? Jgħidlek issa I cannot take it any longer, daqshekk ma niflaħx aktar, aqdut il-qur li barra minn hawnhekk. Ma nistax nifhem, ma nistax nifhem, ta' bniedem ħin ma nistax nifhem, alright? Kif? At one point, da, jgħidġa jibdielu, u jgħabat, jibbat armata sieħa, jgħidru oj, morru ġibu għom lura. Imma, jekk inti għadek għaddejt minn Karvalju sieħ. ċet t-istiden, imma nivet ġrat, ġrat. U daw, edin emmek, da 600,000 raġel, għarajt, bidnisa taħħom kolla, kolla, maċħat il-bahar, il-maġġor part taħħom kun iċafu jomu, nikgarantilkom, jomu kun iċafu jiddevertu fil-bahar, għadim u probabilment kien jużaw biex jistallu, muxek. Apparti l-fatt li naħseb semmejta darba li għadditu koll li għal-jom l-ilma fid-dlam kien labbis. Kien labbis, ġifiri biza. Biza, għal-jom kien joħorġu l-mostri bil-lejl, ġifiri lejn il-bahar, ma kien xiebs. U fil-fatt meta Ġesu bat l-apostli fuq l-ilma fil-axija fejn kien d-Dekapoli, niftakru, meta kien għadu kif fejja l-leġjun, għal-lom naqsmu għanna għal-ohra, ok? Ma ħidux, biza. U twerbu ma tara Kristu biex jagħmel ilma. Li fiha sinifikat ukoll. Li jiena qawwi aktar minn kull ħaġa li jintom tistgħu tibżgħu minnha. Alright, imma dik li ħaġa qesajt. Ejjew nerġgħu għat-topic tagħna. Waqt li qegħdin hemmhekk ma quddiem l-ilma daw, jisimgħu lis-suldati ġejjin.
bizwimel taħħom, bil-armata taħħom, imwerring, oj, mose, xamiltinna, fejġibnaw, senamnu minnaw, fejsejrin, eh? O mose, probabilment imwerwer, għaxejklek, għawni tijaj, ma għatlunix l-Eġizzjani, ma għatlunix dawn, meta ħriġtom mill-Eġittu, issa, issa waslet tijaj. Mar darlejn Alla mu lej Alla għajd li s-sanami. U l-istoria tgħidilna li għadha għallu isma' qbad il-bastun tiegħek u ħorġu fuq l-ilma. Jiġi rrieħ mill-vant u inċidentalment ir-rieħ mill-vant inixxef u jinferaq l-ilma. Issa is-suspans tal-mument huwa dan. Immaġina int. B'martek, b'żewġek, b'uliedek, bit-tfal ta' tfal, b'kull ma ġarrejt miegħek mill-Eġittu. Alright? Fidlam, probabbilment, ħataqsam minn daw iż-żewġ ħitan tal-ilma. Alright li qed iżommu ma tafx kif. X'se tagħmel? Ħatafda? Jew ħad tibqa' fejn int? It-tieni options qullilha. Għax tibqa' fejn int? Bye bye. Għax trid tisjar mistiqa fil-grem żgur. Ħatafda? U l-mistoqsija tiegħi kikun x'kont tagħmel. Jien naħseb kont niġri. Kont ngħidlu ħalli nħara din l-ewwel wieħed. Ħasan! Mew, ħatafda? Jekk inħarsu li ħajja tagħna għalhekk għedtilkom fil-bidu l-esidu huwa prattikament il-ħajja ta' nisrani kuljum. Jien nafda li mmur id-dar u mara sejjer li tattajja ma jkunx ivvelenat. Nafda li fifim li tefaċċi darbtej xi affarijiet kien stoqtom li dam sam. Ej, nafda li nġi għawnek un sipaħa għabib. Nafda li mmur ix-xogħol u neħu soddisfazzjon dak li nagħmel, fimt u naqdi u nservi bil-makinista. Ħajja mhux kollha hekk. Kemm tafda. Imma l-iktar fuq kollox, fuq kulħadd, nafda lilu li għaf aktar minni. Nafda lilu li huwa triq. Li ħaj jiftaħ li triq fil-baħar. Issa jiena infiriċ il-baħar. Kien xemm 4 sudari u 5 u 6 u 12. Ma nafx. Il-mod kif ibinġija veru easy l-aħħar film Exodus li ħareġ. Ma nafx. Ma jistax nikkummenta. Fi ħafna inniżattezzi. Alright, il-film. Ġifieri jgħid tisma' nara l-film biex forsi hemm ħafna inniżattezzi. Waħda minnhom pereżempju li Mosej ħalla li mara biex imur joħroġ il-popli ta' Iżrael mhux vera. Iktieb ma jiġek. Jiktib jgħid li Mosè mar għand Ġetro ħa permess ħa l-mara u l-uliedu u mar joħroġ il-popli ta' Iżrael. Alright? L-aqda ta' żwieġ għandha qatt ma jfrieda f'ebda sitwazzjoni. Qatt ma jfrieda. Anzi, jissudaw u kabar. Ma Pietro ma tħallar ġesu ma tħallar. Ħalla, jif ħalla, mela, mela.